F'Marzu ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 16,764 persuna jew 6.2% aktar li kienu f'impjieg full-time f'pajjiżna meta mqabbel mal-istess xahar sena qabel. Skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO dwar l-impjiegi lokali jfissru li fit-tielet xahar ta' din is-sena kien hemm total ta' 285,232 persuna taħdem full-time. Dan wara li ġiet irreġistrata żieda ta' 6.3% fost in-nisa u 6.2% fl-irġiel full-timers. Il-maġġoranza ta' żidiet tal-impjiegi mill-ġdid kienu reġistrati mal-privat bi 15,895 jew 95% tal-ammont kollu waqt li 869 ġew inkaġġati mas-settur pubbliku. L-aktar oqsma li żdiedu l-impjiegi f'dan il-perjodu kienu dawk fis-servizzi amministrattivi u ta' sostenn bi 3,049 u dawk tal-akkomodazzjoni u tal-ikel b'2,905. L-att ta' persuni rreġistrati li jaħdmu għal rashom żdied b'784 impjieg f'Marzu meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Sa dan it-tant kien hemm ukoll żieda ta' 7% fil-part-timers bl-oqsma tax-xjenza u t-teknoloġija li rreġistraw l-aktar żidiet f'dan ir-rigward.